Għazzi li bqajtu maħna nfakkarkom li taraw Extra dejjem fuq TVM. Illum fl-studio għanna Irxed Blokka, nirgħazzak tal-li sibt il-ħin, li huwa persuna li bażikament imexxi il-Water Services Corporation. Illum ħan niprofaw, mhux biss nitkellmu fuq ix-xogħol tiegħek, ix-xogħol tiegħek se xorta punt. Mhux dak li jinteressa n-nies, imma dak li inti tipprovdi. F'dak li għandu servizz. Ħadna nagħmellek mistoqsija sempliċi l-ewwel. Meta nitkellmu fuq Water Services Corporation, fuq x'qed nitkellmu? Fuq li ma dekasteru responsabiltajiet qed nitkellmu? Water Services Corporation hija magħmula minn nies, jiġifieri għandna 1200 jruh li jagħmlu xogħol kbir u inkopru s-supply chain kollha tal-ilma. Jiġifieri nitkellmu mill-ilma li jasal għand in-nies id-djar, l-ilma tajba x-xorb. Nieħdu ħsieb l-ilma ta' dranaġġ li jiġi msoffi bi-standards li jista' jintrema l-baħar li ma' proċessi jiżguraw illi l-kwalità tal-ilma tal-hawn f'Malta qiegħda tkun l-ogħla fl-Ewropa, ġifieri għandna kwalità eċċellenti. U riċentament u f'din is-sena wkoll ikkummissjonajna żewġ impjanti ġodda għandna tliet impjanti li nippurifikaw l-ilma ta' dranaġġ għal standard li jista' jerġa' ħalli ġewwa għall-affarijiet iktar tard. Jiġifieri ix-xogħol primarju, ix-xogħol primarju tal-Water Service Corporation huwa li realistikament fid-djar tan-nies, fil-lokandi, fir-ristoranti, fl-industrija, ikun hemm ilma dejjem u hu ikun hemm ilma li ovvjament jista' jintuża. Ilma li jilħaq il-parametri mitluba mid-direttivi tal-Unjoni Ewropea li huma parametri stretti ħafna li ovvjament jiżguraw li l-prodott tagħna huwa safe kemm għax-xorb u anke biex naħasel bih. Jien ovvjament niftakar żmien meta ma kienx hemm fl-ixken tal-ilma. Niftakar żmien meta kienx hemm fl-ixken tal-ilma u niftakar żmien meta konna nixorbu mill-vit. Iva. Inti taħseb li jiġi dak iż-żmien meta n-nies iħossuhom tant għandhom fiduċja fil-kwalità tal-ilma li jiftħu l-vit u jixorbu mill-vit? Iva, kilbam min irrid, dak iż-żmien ħajasal sentejn li toħra qed isir proġett massiv ħafna b'investiment tal fuq 130 miljun euro illi mhux se nkunu biss qegħdin niżguraw li konna supply biżejjed, jiġifieri konna kwantità tal-ilma biżejjed, imma qegħdin nittargetjaw dawk l-elementi illi jaffettwaw it-toma, jiġifieri mhumiex elementi li jaffettwaw is-safety tal-ilma, ġifieri kemm hu safe li tixorbu, imma affarijiet li targetjaw it-toma bħal l-imluħa, bħal hardness tal-ilma, ġifieri kemm għandu ġebla, ġifieri eħe, dak iż-żmien ħajġa' jasal u kull bambin irid in-nies ikollhom kif taqbad tgħid iħossuhom komdi biżejjed li jużaw l-ilma tal-vit għax-xorb kif isir f'pajjiżi Ewropej. Ma taqbel miegħi li hemm perċezzjoni, dil perċezzjoni biex tkissira trid mhux biss tiġi hawnhekk fuq il-programm jew fuq programm oħra jew inkella jkollok xi intervista, imma li dik il-perċezzjoni biex tkissira hija perċezzjoni kważi ankrata fil-konkos, mhux hekk? Jien ngħidilha as-perċezzjoni hija fatt. Jiġifieri l-ilma f'Malta mhuwiex kullimkien tal-istess kwalità ta' toma fejn nitkellmu, jiġifieri fejn għandek eżempju persuni li jieħdu direttament minn reverse osmosis għandhom kwalità tajba ħafna, fejn għandek persuni li fil-blend tagħhom hemm ħafna iktar ilma tal-pjan, il-kwalità tat-toma hija anqas. Ġifri dak huwa fatt. Jiġifieri llum għandna diversi żoni u t-toma mhijiex kullimkien tajba. Sa dak iċ-challenge tagħna dak mhux se nirbħuh bil-kliem. Jiġifieri aħna rridu nirbħuh bil-fatti, hemm investiment kbir li qed isir u dak l-investiment ħajkun qed iwassal prodott aħjar għand in-nies fis-snin li ġejjin. Ħalli prova nuri u nitlob ir-reġija Torina tabella waqt li qed nitkellmu. Tabella li ovvjament hija provduta minn data tagħkom stess. U din it-tabella turi dak li huwa maħsuf, dak li għandu x'aqsa ma' produzzjoni. Jiġri għandek il-produzzjoni sal 2025, il-produzzjoni sal 2035 u 2015. U daw hemm din figura ta' kemm huwa maħsub li jkun hemm bżonn li jiġi prodott l-ilma. Issa jiena l-iskantatni hija li sa 2050, ġifieri qed nitkellmu fuq kważi 30 sena oħra, fuq 30 sena oħra, dik il-figura mhijiex daqs ekolja, jien kont nimmaġina li bil-mod kif qed ngħixu, il-popolazzjoni, il-mod kif nużaw l-ilma
għal-iktar affarijiet milli konna nużawhom qabel, eċetera, eċetera. Għalfejn din il-figura mhix tant għolja fil-predictions tagħkom? Iva, le, bażikament hemm diversi fatturi, jiġifieri biex nitilqu minn nipprova nispjega xi ħaġa komplikata bi ftit kliem sempliċi. Jiġifieri dan is-sajf aħna biħħejna iktar ilma mis-sajf ta' qabel imma produċejna inqas. Jiġifieri ilma mill-ġibjuni tal-water services ħareġ inqas imma inti n-nies wasal iktar. Jiġifieri aħna bħala korporazzjoni tul l-aħħar snin, jiġifieri kellna strateġija aggressiva ħafna li naqtaw il-ħela. Il-ħela jiġifieri mill-punt tal-produzzjoni sa ma jasal għandi n-nies. Jiġifieri dan kien ilma illi qabel kienet jinħela. Issa. Meta tgħid qed jinħela biex niftehmu. Iva. Hemm differenza qed tkun qishek avukat, m'intix avukat qed mhux hekk. Le, le, minn. M'intix avukat. Jiġifieri mhux jinħela. Jintilef ilma li jintilef. U jinstera, mhux hekk? Li jintilef u jinstara. Is-serq jiġifieri huwa fattur mhuwiex fattur kbir ħafna, huwa fattur li ovvjament naħdmu fuqu. U hemm diversi tipi ta' losses. Jiġifieri losses fin-network, jiġifieri jkollok mejnijiet li kellhom ħsara, se jkien għandi mejn li kellu ħsara qabel kont indum 10 tim biex insewwi u issa kapaċi nagħmlu f'jumejn tlieta. Dak huwa kollu ilma mirbuħ. Issa, fil-projections li din naraw, aħna t-teknoloġija anke bħala strateġija komplessiva tal-gvern, jiġifieri hawnhekk qed isir anke xogħol mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma, aħna dejjem nedukaw in-nies biex jafu kif jużaw l-ilma ħjar, eżempju washing machine tal-lum. Tuża ħafna anqas ilma minn washing machine ta' 10 snin. U ġifi dan hemm fattur. Jiġifieri kien hemm dal-ħsieb konxju, dal-aggressività ta' kampanja biex tarfu fej qed jintilef l-ilma jew fej qed jinħela l-ilma. U da ikkrea sitwazzjoni li intom kelkom offrejtu aktar ilma lill-konsumatur, iżda ipproduċejtu inqas. Iva. Li hija xi ħaġa ħanidu hekk issa mhux qed m'hemm xi sponsors fija di biex ma ngħid xejn, imma dan huwa suċċess. Huwa suċċess kbir, huwa suċċess kbir nerġa' ngħid ta' l-elf u iktar ħaddiem li jana fil-korporazzjoni li jaħdmu bla waqfien. Jiġifieri da sibtu ħadd lejlu nhar kull meta jkollna ħsarat imorru fuq il-post u jaraw xi jista' jsir u jsewwu. Ħaniġru ftit, mela, id-dependenza fuq il-pjan t'isfel, dak li bl-Ingliż nagħruh bħala l-aquifer. Yes. Issa biex nipprova nħaffef id-diskors. Aħna nafu li fuq medda ta' żmien aħna ħanuża kelma kera. Stuprajna l-ekwifer, ġifieri abbużajnieh mod inkredibbli. B'tali mod li safa f'sitwazzjoni fejn kien hemm realtà li tant tela dak li huwa l-livelli ta' kontaminazzjoni naturali. Imluħa. Dak li huma li jista' jkun li nitilfu għaldejjem, kien hemm dik il-biża'. Korreġini mela. Iva, mela. Bħala korporazzjoni aħna qegħdin ninvestu b'mod massiċċ fit-teknoloġija ta' reverse osmosis illum. Kemm biex inżidu l-kapaċità, jiġifieri nkunu kapaċi nipproduċu iktar ilma u anke fl-efficienza. Jiġifieri aħna mdawrin bil-baħar, il-baħar huwa riżorsa infinita. U l-argument kien kontra reverse osmosis li din tuża ħafna dawl. Illum kapaċi nipproduċu metru kubu kważi b'nofs l-enerġija li kienet tintuża fin-90s. Għax impruvjajna l-efficienza tal-pompi, għandna energy recovery systems li huma world leading, jiġifieri fis-settur, u llum jiġifieri dik l-efficienza impruvjat b'mod kbir ħafna illi bħala korporazzjoni għandna s-saħħa nibdew ngħidu isma. Ħanibdew. Jiġifieri huwa ċar li d-dependenza tagħna fuq il-pjan t'isfel naqas inkredibilment. Ħa tonqos. Id-dependenza tagħna ħa tonqos u barra minn hekk kif nafu tajjeb il-korporazzjoni mhijiex l-unika settur li tuża l-ilma tal-pjan. Hemm is-settur agrikolu u hemm setturi oħra u bħala korporazzjoni flokadna jisna fil-morsa tal-passat fejn impoġġu li s-settur agrikolu bħala problema, aħna tajnijom alternattiva u din saret opportunità, ġifiri l-ilma New Water, illi qed jiġi prodott mill-impjanti tagħna illi nagħtu miljuni ta' litri fis-sena, dak qed imur għand il-bdiewa u dak l-ilma qed jirreplejsja l-ilma tal-pjan għaliex, għax kull litru li qed juża l-bidwi mill-impjanti tiegħi huwa litru inqas estrat mill-water table, ġifieri l-water table ħad tkun qiegħda tgawdi kemm billi l-water service ħad tuża inqas, billi l-bdiewa ħaj jużaw inqas għax qed intuhom alternattiva u barra minn hekk qegħdin ninstallaw sistemi intelligenti awtomatiċi illi jagħżlu minn fejn jiġbdu l-ilma. Ġifieri jekk jien għandi source
illi bħalissa mhux daqshekk b'saħħtu, dak is-sors awtomatikament jintefa' u jiġi replaced minn sors ieħor li huwa aktar b'saħħtu. Bħalissa fuq l-iscreens qed naraw interessant immens kellkom infatti kien hemm daqsxejn ta' feature fuq da' fuq dawn il-ħażniet tal-ilma. Iva, ta' kandja. Il-kandja. Spjega li daqsxejn, xi ħaġa jiena mhux fuq ta' kandja nixtieq nirreferi. Il-fatt li huwa interessanti ħafna li kemm idum l-ilma nieżel biex fl-aħħar mill-ħar jispiċċa hemmhekk. Osservazzjoni, nitlopereġija u Turini u koll, l-istatistika dwar il-ħażniet tal-ilma, eċetera, eċetera. Matul dan iż-żmien kollu, bqajna niddependu fuq infrastruttura ta' ħażniet tal-ilma li għamlu missierijietna. Għaw 21 ħażna tal-ilma, reservoirs dawk. Ġibjuni. Ġibjuni, jena sajnietu ħażna tal-ilma. Seba u design, borehole, 12 pumping station, 3 rivers osmosis, se kunem oħra fawdex, muxek, berba f'kollox. Imba jena l-mistoqsija tiegħi, malajra, għax il-ħin se jittirilna, u għamennu li il-ħażniet tal-ilma reservoirs kieku ma kienx għax-xogħol li sar fi żmien l-Ingliżi, kien fi żmien anka ta' qabel, kieku aħna qed jinbagħtu mhux ħażin? Le, li kieku m'għandix il-ġibjuni bħal kull pajjiż ieħor hekk m'għandix ħażin ħajkollok problemi kbar, issa ovvjament. Dan mhux kellna ċertu infrastruttura u tlaqni hemmhekk, eżempju hemmhekk kellek tliet reverse osmosis. Iżna nieħdu l-impressjoni li dawn ilhom hemm, vera l-binjiet ilhom hemm, imma l-magni ta' ġofihom, il-biċċa l-kbira tagħhom m'għandhomx iktar minn 4 snin. Bħalissa aħna u nitkellmu ġo reverse osmosis ta' Pembroke qegħdin jiġu armati magni ġodda mill-ħaddiema tal-korporazzjoni li ħajżidu l-kapaċità u jiżguraw din l-effiċenza. Ġifieri għalkemm il-qoxra baqgħet antika x'hemm ġol-makkinarju, kemm pumping stations, kemm bħal reverse osmosis huwa qalb ġdida. Sewwa, issa. Għandna bżonn iktar ġibjuni imma. Le, il-ġibjuni mhumiex problema, ġifieri biex inserraħ ras in-nies din is-sena, sfortunatament fis-sajf, pajjiżi nordiċi fl-Ewropa. Kellhom problema ta' supply tilma minħabba n-nixfa, ġifieri kellek problemi bħal Londra, bħal Iżvezja u pajjiżi oħra nordiċi fejn anka għamlu curfews fuq l-użu ta' hoses ta' pajpijiet għall-ġonna. Malta fil-pik ta' wissu fil-15 ta' wissu meta Malta tkun iktar mobbija kemm intermi ta' nies u konsum ta' ilma, il-ġibjuni tagħna kienu mimlin 95%. Jiġifieri hemm setup b'saħħtu ħafna, għandna interchangeability tajba ħafna u flessibilità fin-netwerk u qed ikompli jissaħħaħ. Jiġifieri l-kwistjoni bħala ħażna din tajjeb. Meta titkellem hekk, jiena irid nintorrompi għax dak huwa xogħli. Infatti mhux intervistatur, intorrompatur. Il-kwistjoni kollha hija x-shifts fl-ilma, jiġifieri x-shifts fl-użu tal-ilma mhux dak li jinteressani issa. Inti qed tgħid ara għandna ħażniet tajbin, għandna reverse osmosis li huma fost l-aħjar fid-dinja. Għandna ngħidu n-nies ma xorta wħad irid nieħdu ħsieb l-ilma. Żgur, 100%. In-nies għandhom jieħdu ħsieb l-ilma. Hija riżorsa importanti u bħala korporazzjoni intu għam anka l-għodda ġifri fil-websajt tagħna jistgħu jilloggjaw bli ID u jaraw il-konsum tagħhom tad-dar sija b'sija. X'jurik da? Da jurik wa għandik x'lix fid-dar illi huwa l-iktar sors ta' ħela tilma u ħajswihom il-flus. Da jistgħu jaraw għax eżempju inti tara l-graf ta' ġurnata u jekk mal-lejl m'għandikx dawk it-tliet sija terba' sija tliet inżel zero u ġifri għandek klik. Barra minn hekk ikunu jistgħu jessessjaw ċertu proċessi li jagħmlu jekk jaraw li meta jaħslu l-ħwejjeġ. Għandhom spike ta' 100 litru, 150 litru, jew meta jkollhom id-dishwasher, tista' tgħid tisma' jien għandi appliance hemmhekk li qed joħodli eżempju nofs il-konsum tal-ġurnata u tittarget qed tgħid xaw iktar fis-suq u jkunu jistgħu jedukaw rohom dak il-ma. Issa ovvjament inti Water Service Corporation hija aġenzija tal-gvern, il-gvern għandu politika li ma jitfax peace fuq in-nies, dik hija politika tiegħu, ma jitfax fin-nies fuq peace, imma qiegħed nitkellmu issa kieku inti qed taħdem fil-privat u din hija korporazzjoni privata, eċetera, eċetera. Prezz bi prezz. Kien Water Services Corporation titlef il-flus? No. No, il-Water Services Corporation għandha sisin sodi ħafna. In-nies qed iħallsu prezz tajjeb jew iħallsu prezz irħas wis. Le, in-nies qed iħallsu prezz relattivament irħis għall-ilma, ġifieri meta taħdmu tarak per cubic meter taħdmu per liter. Litru jiswa ftit mils, imma dak huwa prezz fair, jiġifieri bħala korporazzjoni idin u kif. Jiġifieri kieku aħna għajna bil-qiegħda fl-uffiċċju tagħna għall-frisk tal-air condition, ma konniex ħankunu f'dik ir-realtà, imma adattajna ma' restrizzjonijiet tagħna u jekk kellna pompi li eżempju kienu jużaw 7 kilowatt hours, illum niżilniehom għal 3 kilowatt hours, jiġifieri. Inti qed tgħid l-effiċjenzi li intom zittu fija. Iva. L-effiċjenzi, enukom
biex il-kost, l-spiza ta' meta tipproduċu. Biex nżommuha sostenibbli. Sostenibbli. U kieku inti, il-Water Service Corporation hija kumpanija privata, mhix qed titlef. Minix inkwetat kieku lef. Issa ovvjament li kieku tittamel profitt ikbar, tista' tieħu deċiżjonijiet oħra, ma li kieku kumpanija privata li minix inkwetat għastikka. Ej, nitkellmu u ma tax fatt in-naħin, dejjem ngħidha di, imma il-sistema tad-dranaġġ, is-sistema tad-dranaġġ. Mhux importanti biss nitkellmu dwar is-sistema tad-dranaġġ, imma żewġ fatturi li huma fajnejn in-nies. Meta jkun hemm spills, ġifier meta jkun hemm littarment tara dranaġġ f'xi bajja, f'xi ftuħ ta' xi wiet, daw mhumiex ritratti ovvjament ta' Malta, imma biex nenfosizzaw il-punt. Meta jkun hemm dan l-affarijiet. Dawk kienu xeni f'saħħet it-tnejlu, ġifieri ma niskantawx meta niftakru li f'ċerti inħawi ta' Malta, mhux biss kont xhom ir-rieħa, ma kien hemm sitwazzjonijiet korħ immens. Imma meta jiġu dawn l-affarijiet u kien hemm inċidenti meta ġraw, x'inhi raġuni? Inkompetenza minħa tagħkom x'inhi raġuni? Primarjament jista' jkun hemm problemi fin-network, sewwa, imma primarjament jien is-sistema ta' dranaġġ inħobb niddiskrivija bħala stonku. Sewwa, jew bħala ġisem ta' bniedem. Jiġifieri ħa tkun tajba daqs kont x'titfa' ġo fiha. Issa internazzjonalment hemm it-terminu D3Ps, sewwa, ġifieri people and paper. Ġifieri kwalunkwe ħaġa li mhijiex waħda minn daw it-tlieta mhix suppost mur fid-dranaġġ, kemm nitkellmu fuq wipes, kemm nitkellmu fuq affarijiet industrijali, kemm fuq waste illi mhuwiex ġej mis-settur urban, ġifieri eżempju ġej minn farms, eċetera, eċetera, x'jiġri b'dan il-waste. Dan il-waste joħloq blockages, eżempju riċentament kellna blockage Santa Maria Estate, sewwa, fejn kien hemm numru ta' djar li kien ifur id-dranaġġ quddiemhom. Biex solvejnija din, ħadilna xi tlieta erba' tiegħek u tellajna tunnellati ta' wipes. Jiġifieri wipes tal-babies illi daw ma jiddegradawx fis-sistema ta' dranaġġ, jiġifieri daw jibdew jibbildjaw jinstat. Issa in-nies iridu dranaġġ quddiem darhom, jekk ma jridux id-dranaġġ quddiem darhom, iridu jgħinuna wkoll billi ċertu affarijiet, eżempju jarmuh ġolbin u mhux ġottojlit. Issa bħala l-ibħra tagħna, ġifieri fil-. Ma tgħid wipes, x'inti tgħid wipes? Wet wipes. Wet wipes. Ġifieri aħna l-unika oġġett illi għandu jmur fid-dranaġġ dak li joħroġ mill-bniedem u toilet paper li huwa degradable, ġifieri tal-karti li titfgħu. Imma intom kellkom ukoll sitwazzjoni li naf jien ukoll li f'ċerti sistemi tan-network tagħkom kellkom ukoll problemi inkredibbli, pereżempju marbutin ma' produzzjoni agrikola. Tista' tieni xi eżempji? Ikun hemm problemi bħal eżempju jien naf xi ħadd jiddeċidi li jarmi ammont kbir ta' waste li ġej mill-annimali. Sewwa, ma tieni eżempju xi ġifieri? Eżempju. Jiġri qed titkellem fuq iċsma tal-annimali, per eżempju. Iċsma tal-annimali, demel tal-annimali, anka prodotti ġifieri jiġik bulk ta' oġġett mhux sensibbli. Marriċ inkun daqshekk. Marriċ inkun daqshekk speċifiku, ma tista' tispjegali kif tista' tarmi annimal fis-sistema ta' dranaġġ? Ismani, huma affarijiet inspjegabbli. Ġifieri huma affarijiet inspjegabbli illi wani jagħmlu ħsara kbira x' aħna dranaġġ għadhom minn diversi pumping stations u maġena pompa għandha affarijiet kbar illi mhix iddiżinja tal-jom. U nerġa' mmur ħaġa oħra għan-nies in ġenerali, ħaġa sempliċi bħal cotton buds, li sticks tal-cotton buds u dental floss. Id-dental floss hija waħda mill-ikbar għadu. Sewwa ġifieri da' s-sajf kellna problema x'lendi għawdex fejn marru żewġ pompi f'daqqa bid-dental floss, għax id-dental floss tiġi kif taqbad tgħid miġbuda ġol pompa tqatt tassil u l-pompa ma taħdimx. Issa f'dan il-każ in-nistana imorru on-site mill-iktar fis, ġifieri malli nindunaw anke mis-sistema tal-iskada u anke mir-rapporti li jkollna min-nies u nippruvaw nsewu malajk hemm jista' jkun. Imma n-nies għandhom kontribut kbir x'jagħmlu billi jitfgħu fid-dranaġġ dawk l-affarijiet li huma ntiżi għas-sistema ta' dranaġġ. L-aħħar mistoqsija hija marbuta mal-viżjoni tal-Water Service Corporation. Iva. Jiġifieri tgħid li ma telespettaturi jista' tkun viżjoni ta' Water Service Corporation, imma realistikament aġenzija ikollha suċċess fil-każ tagħkom jekk tħarsu lejn 10, 20, 30 sena. 50 tkliem. Għandek minuta u nofs. X'inhi l-viżjoni tal-Water Service Corporation? Il-viżjoni tal-Water Service hija li tagħmel il-klijent fiċ-ċentru tal-filosofija tagħha, illi x-xogħol tagħna mhuwiex biss illi waslu lil mant in-nies u nieħdu dranaġġ lura, imma illi ntejbu s-servizz, jiġifieri li l-kwalità titjieb,
il-nies jirċievu prodott aħjar ħalli tkompli tiżdied il-kwalità tal-ħajja fil-pajjiż in ġenerali u iktar minn hekk illi jkompli jkollna s-saħħa u s-serħan il-moħħ li għandna infrastruttura b'saħħitha u capacity b'saħħitha ħalli fis-snin il-ġejjin kif diġa qed nagħmlu nkomplu nsaħħu ekonomija li dejjem tikber. Jiġifieri fi kliem qasir dik il-viżjoni tagħna li nkunu hemmhekk ta' servizz għan-nies. Kull min jixtieq iktar informazzjoni jew għandu iktar mistoqsijiet jistgħu jidħlu fil-website tagħna. Hemm ħafna informazzjoni u hemm mezzi sempliċi ħafna ta' kif jistgħu jitkellmu magħna u din hemmhekk jiġifieri biex nilqgħu kull suġġeriment u kif diġa qed in-nies huma partner importanti tal-korporazzjoni kemm billi jużaw is-sistema ta' dranaġġ b'mod sewwa u anke billi jieħdu ħsieb kif jintuża l-ilma. L-aħra ħaġa mod telegrafiku jiġifieri jekk jiena nistenni tkun għadek CEO tal-Water Service Corporation tliet sin oħra. Il-weda li jien nista' nixrob tazz ilma mill-vit u ngħid da ilma stupend. Taħseb li dak ikun il-kumment tiegħi? Iva, nisperaw, nisperaw. Rixed Bullock kan ringrazzjak, ringrazzja li sibt il-ħin, ringrazzja lilkom, infakkarkom extra fuq TVM kull nhar ta' ħamis fid-19 repetizzjoni jew inkella tistgħu taraf fuq l-internet fuq il-websites ta' tvm.com.nt, moltoday.com.nt, naqsar kulħadd il-kru tekniku. Il-kulħadd li kellu l-paċenzja jarana, nkunu magħkom il-ħamis li ġej.